Ebda post ta' xogħol m'għandu jkun il-qabar ta' min filgħodu joħroġ jaqla xiekol għall-familja. Ebda impjieg m'għandu jfisser mewt aħseb u ħara għal uliedna. Sostna dan l-artist Anthony Xwiereb li l-erba' filgħodu fir-Razzetta tal-Markis fil-Mosta ippreżenta pittura lil Isabel Bonnici u żagħżugħ Jean-Paul Sofija li fit-3 ta' Diċembru li għadda ħajtu spiċċat maħtufa ħabta u sabta taħt it-tiġrif ta' bini taħt kostruzzjoni f'Kordin. Anthony Xwiereb insista li fil-jiem tal-ġimgħa mqazza li tifakkar dan il-jum iswed billi żewweġ ix-xena ta' niket f'Kordin mal-qabar ta' Kristu. Jiena minħabba li l-missier tiegħi kien fis-saħħa u s-sigurtà, ħassejt li għandi norbot din it-traċedja bl-aħjar mod li nista' biex in-nies jifhmu xi tfisser meta tmur għax-xogħol u ma tiġix lura. Għaldaqstant dan il-bini għamiltu biex il-fejn hemm il-qabar ta' Kristu qed juri li jekk ma noqogħdux attenti dawk il-ħaddiema li jaħdmu fil-construction u anke f'postijiet oħra jekk ma jimxux mar-regoli dawn ħajispiċċaw li jkunu qegħdin jagħmlu l-qabar tagħhom stess. Anthony Xwiereb sostna li l-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol għandhom jingħataw is-sigurtà kollha meħtieġa hekk ukoll għandhom ikunu monija bl-edukazzjoni kollha disponibbli u mhux ħaddiem inxeħed f'post tax-xogħol fejn sfortunatament ma jkunx mgħallem is-sena kif suppost. Da fil-waqt li ħeġġeġ lill-poplu sabiex jekk jara xi irregolarità jirrapporta minnu fih għaliex ta' fissarraf ħajja salvata. Hija xi ħaġa ta' sens komun illi inti il-periklu kulħadd jarah. U dik il-ħasra li ħafna nies jgħaddu mit-toroq jaraw affarijiet li mhumiex għar-regola u ma jiġbdux l-attenzjoni tal-awtoritajiet tal-pulizija biex l-affarijiet jirranġaw. Net News kellem ukoll mal-President tal-Għaqda Filantropika tal-Ent Mosti Joseph Bartolo li insista li f'dan l-ispazju jiġi milquh kull artist li bix-xogħol tal-id tiegħu ikun irid iwassal it-talenti tiegħu. Aħna nagħtu spazju l kulħadd. Kemm artisti stabiliti, kemm artisti illi għadhom jibdew. Għandi l-unur ngħid illi ħafna artisti illi ħarġu minn hawnhekk. Illum stabiliti, huma professjonali, dak huwa l-iskop tal-għaqda. Barra minn hekk l-għaqda hija għaqda filantropika. Intant, Jean-Paul Sofija Isabel Bonnici stqarret ma' Net News li se tibqa' tinsisti sabiex issir ġustizzja ma' bina u għalhekk qed tibqa' issejjaħ l-inkjesta pubblika. Hija sostniet li l-inkjesta pubblika għandha tkun essenzjali fi kwalunkwe mewt fuq il-post tax-xogħol bilan li ssir ġustizzja kif suppost mal-qraba tal-vittmi u mal-vittmi. Sta speċjalment sabiex l-imwiet fuq il-lan tax-xogħol jiġu evitati akkosta kollox.